lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek innatija bħala l-vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu o Ġesu qatlet insini, fidu tama kattar fija b'nar ta' mħabtek it-timlini. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek, mod li tibqa' dejjem miegħi. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tridient kif fis-semek da fl-art. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbira kull frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Għatihom owlej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fil-paċi. Min jista' minkom ħudu fidejkom issa il-kuruna tar-Rożarju. Illum ħanamlu Rożarju speċjali tafu li minn hawn ftit ieħor għall-ħabta tas-seba' ta' filgħaxija il-Papa qed isejjaħ lejn tmiem ix-xahar ta' Mejju Rożarju globali għal paċi. U s-santwarji llejla minn Fatima, Lourdes, Medjugorje, santwarji madwar id-dinja qed isejħu lin-nies biex jagħmlu talba għal paċi. Għalhekk issa nqu bil-wieqfa, sibu fidejkom il-kurunella tal-Madonna ta' Pino, il-kant l-antik tal-Ave Marija, u ħanitolbu b'din l-intenzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesenna iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina, ret ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk l-għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nsellmu l-Madonna ta' Pino. Slim għaliko ġbejba mqazza, ena u ferħta nal-bnedmin, ena u ferħta l-anġli kolla, għax għaw kol ta' l-alħanin. Ave, Ave, l-ewwel misteru minn tal-glorja, Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet.
dejjem. Nqumu bil-wieqfa, Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, dak Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn. It-tieni strofa. Kif jinsabu ima kbira fir-riġlejn tiegħek mixħuta, iġbed lejk il-moħħna l-runa tħallihomx mal-art marbuta flimkien. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, dak Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha l-iktar il-dawk li għandhom bżonn tal-ħin. It-tielet misteru minn tal-glorja, Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Appost. Malta Għawdex, it-tielet strofa. Malta Għawdex, żejjer tiegħek in-nirrosa
jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, għafrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwaħ kollha, imma l-iktar il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Min ġol ġenna nikkonsidraw fir-raba misteru meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem.
dejjem amen. Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna. Ġesu twilet għarina, rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erweħ kollha, l-iktar dawk l-għandhom bżonn tal-ħnina. Il-ħames u l-aħħar misteru, Sitna Marija inkurunata mit-Trinità Qaddisa, inkantaw flimkien aħna wliedek smajna leħnek. Saw dejjem jibqal dejjem bil-wieqfa Marija Santissima, uri l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erweħ kollha, l-iktar dawk l-għandhom bżonn. In-naħħa ta' wara, Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve,
a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull tridient kif is-semek da fl-art. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria al Missier li benu l-Ispirtu Santu. Għatijom o mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistriħu fil-paċi. Sa min jiflaħ minkom, ħanirċivu l-barka b'Ġesu Ewkaristija, ninżlu arkubtejna. Naduraw, Jahobs ta' sema, frott li mha baliż jedbni, għalik l-anġli dlong titnijet, inti lena tal-bnedmin, naduraw, Jahobs ta' sema, frott li mha baliż jedbni. Illum is-sollennità ta' Trinità qaddisa, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Għal benefatturi tas santwarju ta' Pinu ħajjinu mejtin, missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull tridient kif is-semek da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, birkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria al Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistriħu fil-paċi.
nitolbu u Alla jint li f'da sagrament tal-aġeb ħallejtinna it-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix u li jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Spiritu Santu Paraklitu, imbirka l-birom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakulat konċepiment tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġin Kom, imbirek San Ġusepp għal-uż kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu tal-isin kollha tiegħu. Għax kbira jitjubitu mana, kelmet il-mulej jiddu mal dejjem.
nannu lil-mulej. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Nsellmilkom. Sellimna Trinità Qaddisa xirraddejna s-salib, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. U f'kull quddisa tibda b'dik it-tislima sabiħa li għadni kemettilkom. Sellimna l-Missier, Alla l-Iben u Alla Spiritu Santu. Ejjew illum naduraw din l-imħabba, din l-għaqda, din l-ugwaljanza, din l-imħabba li toħroġ minn Alla biex tolqot il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Issa li tħallna f'dan is-santwarju għażiż, ejjew nidħlu fis-santwarju ta' qalbna u nitolbu maħfra minn dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena bnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. L-ikbar tijati. Għalek nitlob li maqazza Marija dejjem Verġi, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha lilkom ħuti jitolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġiel. Irroddulek aħaj għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qat talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-oli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Mal-intenzjonijiet tagħkom qed nitolbu għal benefatturi ta' dan is-santwarju, partikolarment benefattur partikolari li jenna ħafna dil-ġimgħa u qed nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin. Nitolbu u Alla Missier intbagħat fid-dinja l-kelma tal-verità u rejtna l-misteru tiegħek tal-għaġeb, għatina li nistqarru fidi vera billi nistqarru Trinità Qaddisa u naduraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Mosè qam filgħodu kmieni u tela fuq il-muntanja tas-Sinaj kif kien ordnalu l-mulej u ħa f'idejh iż-żewġ twavel tal-ġebel. Imbagħad il-mulej niżel fi sħaba u waqaf hemm ma' ġenbu u xandar l-isem tal-mulej. U l-mulej għadda minn qudiemu u għajjat, Jahweh, Jahweh, Alla li jader u jħen, tqil biex jadab u kbir fit-tieba u fil-fedelta. Mosè minnu fih inxteħet għal-wiċċu fl-art ta' qima u qal: jekk jien tassew sibt ħnina quddiemek, Sidi, ħajjiġi Sidi ġonofsna nitolbok, għax dan hu poplu rasu jibsa.
aħfrilna ħżunitna u ħtijietna u ħudna bwirt għalik. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm faħrek u jollik għal dejjem. Imbirek int mulej Alla ta' missirietna ta' min faħrek. Imbirek ismek għaddisu msebbaħ. Imbirek int fit-tempju tas-sebb imqaddes tiegħek. Imbirek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfed l-abbissi. Imbirek int fuq it-tron ta' saltnatek. Imbirek int fil-wisa kollu tas-sema. Elu tat-tieni jittra ta' San Pawl Apostol Korintin. Ħuti, ifirħu, ħabirku għal perfezzjoni, isimgħu milli wieħed jgħidilkom, kunu fehma waħda, żommu islim u Alla tal-imħabba u islim ikun magħkom. Selmu lil xulxin bewsa qaddisa, il-qaddisin kollha isellmulkom. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ikunu magħkom ilkoll. Il-kelma tal-mulej. bil-wieqfa. Kien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemmenx huwa ġa ikkundannat, għax ma emminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu bil-qari tal-Vanġelu. Meta hemm l-imħabba u imħabba mill-iktar kbira bħal midik ta' Alla, hemm biss l-interess ta' Alla li ħadd minna ma jintilef. Il-Vanġelu tal-lum feħ 3 versi.
indirizzat lil bniedem intelligenti kien jismu Nikodemu. Kellu pożizzjoni kbira fis-Senat. Kien dak ir-raġel li mar bil-lejl għand Ġesu jistaqsih kif nista' nitwielet mill-ġdid, kif jista' jien ikolli l-ħajja u l-ħajja bil-bosta. Kellu jkun dan l-istess raġel li flimkien ma' Giuseppe d'Arimatea, dan Nikodemu, imur għand Pilatu jitlob il-permess biex ikun jista' jniżżel il-ġisem ta' Ġesu minn fuq is-salib għax kien lejlit ta' festa kbira biex ikun jista' jkollu d-difna. U mument minnhom Ġesu jgħidlu dawn il-kelmiet lil dal-bniedem li qed ifittex, lil dal-bniedem li San Ġwan jgħidilna mar għandu bil-lejl imma mhux bil-fors għax kien dalam, għax forsi ġo qalbu kien hemm il-lejl. U Ġesu jgħidlu hekk: Alla hekk ħabb id-dinja. Jien ma naħsibx li hemm sentenza ikbar minn din tal-kapitlu 3 ta' San Ġwan. Ġesu qed jgħid il Nikodemu: Alla hekk ħabb id-dinja li bagħat il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għamlu għatakom, talmu għablammen dis-sentenza. Alla hekk ħabb id-dinja. Alla li huwa mħabba qed iħobb lill-bniedem, qed iħobb id-dinja, ma jafx ħlief iħobb. U tant ħabba li ta' lid-dinja l-iktar ħaġa prezzjuża, ibnu l-waħdini, jibatu biex jien u int ma nintilfux. Importanti li Ġesu qed jibgħat l-imħabba tiegħu lill-ibnu biex jien u int ma nintilfux, imma jkollok il-ħajja għax temmen u l-ħajja bil-kotra. Eżistijej, aħna nemnu f'Alla Trinità, Alla l-missier li bagħat il-liben, batu fid-dinja, batu fiż-żmien biex jolqot iż-żmien li fih se ngħixu jien u int. Ħalli l-imħabba tkun tista' timla l-qalbna u kulħadd tisalva. Jiġifieri ħadd minna ma jintilef. U tgħid l-imbagħad wieħed jara min se jkun mitlufaw għax ma jafx fejn se jagħti rasu. Min ma jkunx qiegħed fil-paċi jpoġġi rasu fuq l-imħadda u jgħidlek jien għamilt xi ħaġa ħażina. Ma nistax norqod sew. Ma nistax insib il-mistrieħ. Alla hekk ħabb id-dinja bagħat lill-ibnu għax inti m'intix sewwa fil-kuxjenza tiegħek, fil-qalb tiegħek, fil-ħajja tiegħek. Xi fisser m'intix sewwa? Tista' tintilef. Jiġifieri hemm il-periklu li ma ssalvax u x'jiswielu l-bniedem jikseb id-dinja kollha imbagħad mhux qed ngħidha jien jitlef ruħu. U jkompli jgħid Ġesu għax Alla ma bagħatx lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq minna. Ma ġiex jipponta subajh. Imma biex bih id-dinja issalva. Jerġa' jirrepetija, jekk għadek ma fimtiex, aħna ġa mifdijin bid-dem ta' Kristu. Bat lill-ibnu u l-iben bat l-Ispirtu. Il-missier jibat l-ibnu u l-iben jibat l-Ispirtu, dak li ċelebrajna fejt il-50. Ħalli ħadd minna ma jintilef u jkompli jgħid min jemmen fih ma jkunx ikkundannat. Għaliex? Għax il-fidi tittiġi minn għandi u meta ngħid fidi xi tfisser? Jien għandi fiduċja f'Alla. Jien nemmen, jiġifieri jien għandi fidi, jien għandi fiduċja fl-imħabba t'Alla biex jien ma nintilifx, biex insalva. Iżda min ma jemminx huwa ġa kkundannat. Hawnhekk hawn din it-tensjoni illi f'San Ġwan tidher huwa ġa. Tgħidlu men aħna l-ġenna
mhux id-dinja l-oħra, mela aħna l-infern mhux id-dinja l-oħra, mera l-ġudizzju mhux wara l-mewt se jsir. Ejwa, imma il-bniedem li se jkun ħażin in-naħa l-oħra għax qiegħed ħażin fil-kuxjenza tiegħu, fil-ħażin li jagħmel hawnhekk. U tibda l-infern minn id-dinja għax ma tkunx qiegħed sewwa, imma min se jkun il-paċi, min jgħix fil-paċi, min ikollu slim f'qalbu għax il-ġenna diġà qed iduqha minn id-dinja stess, min ma jemminx huwa ġa. It-test inti trid tagħmlu għax iċ-ċevetta ta' qalbek int biss għandek u int biss tista' tittawwal fil-fond ta' qalbek u tgħid jien għandi paċi. Jekk għandek il-paċi di ġejja minn Alla u qed idduq il-ġenna, jekk le ħanidħol fiha nnifsi u ngħid jien irrid insalva. Jien ma rridx nitlef luħi. Għallek ħabb id-dinja. Aziz Nikodemu, għallek ħabb id-dinja. Xemm ikbar mill-imħabba. U Alla huwa mħabba. Li bat l-liben uniku, l-iktar prezzjuż, batu għalik. Biex kull min jemmen fih ijwa, mhux ħajisfurzak. Kull min jemmen fih, int li inti mamda, int li temmen fih. Ma tintilifx, imma jkollok il-ħajja ta' dejjem. Ħanispiċċa. Kull meta niġu l-Knisja nhar ta' Ħadd partikolarment, kull meta niġu ta' Pinu u nħarsu lejn dak il-kwadru, nindunaw ħaġa waħda biss. U fmuha, il-mewt għalina li nemmnu mhix full stop. Il-qabar taħt ir-riġlejn tal-Madonna huwa vojt għax Kristu ħalla l-qabar vojt. U l-imħabba tiegħu għaddiet lejn ommu prinċipalment u hija l-om tagħna. U din l-om tagħna qed turina f'dal qabar vojt illi aħna il-mewt mhix l-aħħar kelma, x'hemm mikraħ, x'hemm ta' telf, x'hemm ta' telfa ikbar mill-mewt. U tiġi din l-aħbar tajba. U jien ngħidilkom li ikbar minn hekk jiġifieri li qajjimna mill-mewt għax se taqajjimna bħalma qajjem il-Lażru, imma Lażru raġa' miet. Qajmu lil Lażru mill-mewt. L-ikbar rigali din li qed jgħid fl-aħħar tas-sentenza biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. U din ma nemnuhiex. Temnu inti dan? ħajja sa 80, 60, iwa xikem, forsi nagħlqu l-100, xikem. Ta' dejjem. Ismaħħa. Il-ħajja ta' dejjem, dak l-ikbar rigal. Issa ħanistqarru l-fidi fit-Trinità qaddisa. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu għalina, bata taħt Ponzju Pilat, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-Missier. Għandi jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Li jum mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben. U tkellem f'hom il-profeti.
fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika. Nistqar mawdija waħda għall-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ejja Spirtu qaddis il-qatt talb tagħna. Għal kull invokazzjoni ngħidu glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Glorja. F'dawn il-moment il-Papa jgħat jipprepara biex mas-santwarji l-kbar tal-Madonna imxerda mad-dinja jgħid the Global Rosary for Peace. Ejjew nitolbu għal paċi fid-dinja. Glorja lill-Missier. Il-marit fir-ruħ u l-ġisem, għal-marit fid-dar u fl-isptar, nitolbu l-fejqan u s-serħan. Glorja lill-Missier. Għal min qata qalbu tilef il-fidi, għal min tilef it-tama u jaħseb li mhux se jsalva għax se jitlef ruħu, għatih il-kuraġġ u r-rieda ta' Alla tinżel f'ħajtu. Glorja lill-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Sant. Għal dawk it-trabi li preżentajna llum bħal James u din il-familja, għal dik il-koppja li żewġet biċ-ċivil imma ġiet titlob l-għajnuna tal-Madonna ta' Pinu biex il-qudiem jagħmlu t-tieni pass lejn is-sagrament, għal dak ir-raġel li huwa marit, dak is-saċerdot hekk li qed jiċċelebra l-anniversarju mill-ewwel qudiesa tiegħu. L-aħħar talba ejja nagħmlu l-ġid il xulxin, ejjew nitolbu għal xulxin, anke għalik li qed issegwina minn fuq it-televiżjoni jew il-mezzi soċjali. Għalikom, eżis emigranti. Dan kollu nitolbulek bi Kristus Sidna. Amen. Kantaw tkun imbirek mulej għal-dej. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna għaddes dawn l-offerti, aħna u nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom nagħmlu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristus Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfo qlubna l-fuq, nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej Missier qaddis tajjeb u taġita għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr mal-Missier li tagħna l-ħolqien kollu ma' ibnek il-waħdini u mal-Ispirtu Santu. Int Alla wieħed, int mulej wieħed, mhux għax waħda l-persuna, għax fit-tlet persuni in-natura l-istess waħda. Dak li jinta arraftna u aħna nemnu dwarek,
nemnuh l-istess dwar ibnek, xejn inqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fl-istqarrija tal-fidi, fil-veru Alla minn dejjem ta' dejjem, naduraw 3 persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxin imma ndaqs fil-kobor. Għalhekk mal-Anġlu u l-Qaddis ninfaħruku bil-qalb intennulek Qadis. Qaddis tassew int mulej, intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw minn rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. mulej ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-benefatturi mejtin, ftakar fil-mejtin tagħna u l-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Appostli, San Ġorġ Preka u l-qaddis inkolla li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għanna l-Ġesu ħaj fl-Ewkaristija namlu l-qalb intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem
natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin u ngħidu ħaruf tal-la neħi nubiet tad-dinja nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf tal-la, danu li neħi nubiet tad-dinja ħenjin dawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf mulej. Ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuna l-ħajja ta' dejjem. Amen.
الستان سلطان مع كل زمين. Gloria lil-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lil-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu għamel mulej l-induqu min issa l-ħlewa li jagħti nġarbu bid-dera tas-sema. Hawnhekk inti qed tagħtina ħjil tagħha fit-tqarbin bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, inti li tgħix u li jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nixtieq li fl-aħħar tal-qudiesa bħala knisja nkantaw ġieli mortu Lourdes, ġieli mortu Fatima, ġieli mortu fis-santwarji anke Malta. Ejjew nippruvaw inkantaw u ħankantaw innu li issa wasal fl-aħħar biex inkantaw fil-ħlewwa ta' Mejju. Il-poeta nazzjonali tal il-Madonna kelmiet mill-iktar sbieħ. U hawnhekk f'dan is-santwarju, grazzi anke għall-organista Ivan, ejjew inkantaw bil-qalb intlaxqa tas-sema. Imbagħad ngħidu 3 Ave Marijiet għall-intenzjonijiet ta' kull wieħed u waħda minna u min irid fl-aħħar nidħol fil-kappella għal dawk li llum għandhomx xi okkażjoni, berdi, anniversarju, preżentazzjoni u oħrajn li għandhom bżonn grazzja partikolari l-aktar fuq is-saħħa mentali, affettiva, fiżika. L-innu lill-Madonna nofruha l-paċi. Nar l-erba, il-ħames erba, ġibula iktar qlub lill-Madonna. Ikun pellegrinaġġ li jibda fl-4:09 ta' filgħodu u jispiċċa fl-10 ta' bil-lejl. Interessanti żgħażagħ li jkunaw bejn it-8 u l-10 ta' bil-lejl. Komplu ibatu iż-żgħażagħ u intom il-familji żgħar. Min ikun xogħol tistgħu tiġu qabel jew wara. Ejju nżommu ħajjin dawn il-15 l-erba' bit-tħejjija għal-lejl tas-sajf. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Fil-ħlewa ta' Mejju l-om tagħna Marija u kemm doħlejju dak ismek sabiħ kemm toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li talbna jagħtik l-akbar ġid. Inti tas-sema ix-xemx ta' ħolqien, int l-om ta' min ħalek bik mimli kull żmien. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejnija, bil-binti fost in-nisa, bil-birek il-frott tal-Ġesus.
Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.